Fis-26 ta' Mejju kien ġie ffirmat ftehim kollettiv ġdid tal-MKAS bejn l-MUT u l-Gvern madankollu aktar minn 5 xhur wara. Il-letturi għadhom ma rċivewx l-arretrati. L-letturi kienu ilhom kważi 4 snin b'ftehim li skada u kellhom isejħu numru ta' protesti kif ukoll bosta direttivi biex dan l-ftehim kollettiv ikun maqbul. Kollox kien jindika li l-letturi kellhom jirċievu l-arretrati mal-paga ta' Ottubru. Però dan ma sarx, bil-letturi jibqgħu ma jirċivux il-paga bl-aġġustament ta' bejn l-ewwel ta' Jannar 2023 u Ottubru 2025. Issa huma ġew informati li se jkunu qed jirċievu l-arretrati f'Novembru. Bir-raġuni ewlenija li ngħatat kull l-MKAS qed tagħmel l-awditjar tal-kontijiet tagħha. Numru ta' letturi li tkellmu ma' Net News tqarrew li hija inkwetanti kif l-awditjar qed isir issa. Meta l-NEU kien talab biex jibda jsir awditjar serju lura f'Novembru tal-2019. Dan apparti li Net News jinsab informat li fil-paga numru ta' letturi sabu nuqqas ta' sigħat li tagħhom kellhom jitħallsu l-overtime. Intant fl-aħħar jiem l-MUT dikjarat ukoll tilwima industrijali mal-Gvern dwar in-negozjati għal ftehim kollettiv il-ġdid tal-letturi fil-Junior College. Il-ftehim preċedenti skada f'Diċembru tal-2023 u wara kważi sentejn minn meta bdew in-negozjati, il-Gvern għadu ma ta' l-ebda reazzjoni għal proposta finanzjarja preżentata mill-MUT fil-bidu tas-sajf.